change, your love is strong, yes it remains. Yesterday, today the same. You're everlasting. تنظف كم تنظف دايم هالشين دايم بتراب. Se tagħmel tinżal boiler suta u ġew, se timlilu kull ma u bitrab, ma tafx battikat għadni kemm ħadd. Allora fejn id-din neħħija, il-boiler suit mhux hawnhekk? Mur fil-bit ħatal-inqasux u mela u ġew. U int kif ġejt kollok trab, int mhux fil-basement kont, tgħidlix li l-basement mimli trab ukoll. O le, xi trab ja ħasra. Għadni kemm mort u pakkjajt dak il-kwadru li kellimtek fuqu, dak il-kwadru l-antik. X'pakkjajtu tagħmel? Mela se tagħtih rigal, dak kollu toqob tas-susa. Ara kemm se taqgħod ċajt. O le, ja ħasra, x'se naqata ċajt sabiħ. Mela veru se tagħtih rigal. Ara li ma tdakkalni f'xejn, jien m'għandix naqsam f'xejn u mhix mistħija. O le, x'mistħija għadni kemm għamilt riċerka fuq dak il-kwadru u sibt li huwa kwadru imprezzabbli. Imprezzabbli qisu passatur bit-toqob tas-susa li fih. Dak sa nieħdu għand restawratur u ġdid f'jaman se jerġa' jġibuli. Issa se toqgħodhom fuq il-flus fir-restaw ta' biċċan kwadru. Le ja ħasra, dak sa nieħdu jien, jgħidli kemm jiswa u tara għalhekk ma tafx kemm aħna fil-basement kien hemm teżor moħbi mitluf u laqas konna nafu bih. Bil-flus li nġib inkun nista' nieħdu dak il-krużi li tant inwedek. Oħlom oħlom, dejjem moħħok fil-flus. Jekk trid il-flus, mur aħdem għalihom u mela toqgħod toħlom bit-teżori fil-kantina tagħna. Ara ħallini, għandi kurdata tajba ma nċibit. Hemm aħna, smajtu? Ġi Salvinu, it-tifel ta' Zija Mari, ħalli joħodni hu bil-kwadru u tara. Ir-restawraturi li kemm jiswa, inċempillek u ħanejlek minn hawnhekk ħirex fir. Imma mbagħad nidħol sinjur. Ara naqra da żewġu wkoll, moħħu fit-teżori. Aħjar jibda japprezza ftit lili għax jien l-akbar teżor li għandu u mela joħlom bit-teżori. Imma meta se jikber ftit, meta se jdaħħal ftit melħ f'moħħu, meta imma. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilija. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bot minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu, Mgħallem, ikollok ħnina minna. Kif rom qallhom: morru, uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, raġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Inxteħed wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Samaritan. U Ġesu qabad u qal: mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra? Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla li f'dan il-barrani. Imbagħad qallu: mur, il-fidi tiegħek salvatek. Ġejt! Għatlek lor, teżor moħbi fil-kantina kenna. Tassew li kultant ikunna teżori u ma napprezzawhomx, ħalli għadi tal-kwadru. L-ar ħaġa meta t-teżor ikun persuna u aħna laqqas nindunaw bih. Ara fil-Vanġelu tal-lum. Għandna 10 persuni li kellhom il-marda tal-ġdid. Talbu lil Ġesu jfejjaqhom u Ġesu fejjaqhom kollha. Wieħed biss induna li dak li fejjaqhom kien raġel kbir, raġel straordinarju, li ta' min tibni relazzjoni miegħu u mar lura u xtaq jiltaqa' ma' Ġesu. Għaliex? Għax induna li dan ir-raġel la darba fejjaqhom kellu x'jagħtih.
mhux biss il-fejqan imma kellux jagħtih iktar u prova jibni relazzjoni ma' Ġesu. Jiġrilna hekk ħafna drabi fil-ħajja min jaf Ġesu kemm jiġri warajna, kemm ikun qed ifittixna, kemm jagħmel affarijiet magħna biex nindunaw aħna minnu u ninjurawh laqqas nagħtu każ. Meta jekk nibnu relazzjoni miegħu nistgħu ngawdu mhux biss il-fejqan tal-ġisem li jista' jagħtihulna jekk ikollna bżonn, imma aktar u aktar importanti il-fejqan tar-ruħ tagħna li jfisser li jiena ngħix fil-paċi u fil-kwiet għax naf li Alla huwa miegħi. Għalhekk jekk tiġri noqogħdu attenti biex il-Ġesu nindunaw bih, nersqu lejh u nibnu din ir-relazzjoni miegħu li tagħmlilna ħafna u ħafna ġid.